Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg kellu jbaxxi rasu u jċedi quddiem id-deputat nazzjonalista Joe Ellis. Wara li d-deputat Ellis li juża siġġu parlamentari biex jagħmel pressjoni fuq proġett li kellu interess fih bil-moħbi tefa' l-ballun f'saqajn il-kap u bi sfida bagħatna nistaqsu lilu, Bernard Gregg ħapas lura u stqarr li l-każ huwa wieħed magħluq. Bieraħ saqsejt il-Joe Ellis għaliex trid tkeċċih inti u għalinna nsaqsu lilek tgħidilna għaliex. Dwar Joe Ellis jiena smajt dak illi kellu x'jgħidli l-ispjega tiegħu sa issa jiena kuntent dik l-ispjega u allura dik il-kwistjoni hija magħluqa f'dan is-sens. Jekk jirriżultaw xi affarijiet oħrajn allura jien nitkellem. Imkejjen fid-dar ċentrali qalulna li l-kap Bernard Gregg kellu pressjoni biex Joe Ellis, avukat ukoll tal-Għaqda Repubblika, jibqa' u ma jitwarrabx. Din il-pressjoni kibret speċjalment wara r-rapport tal-Gazzetta llum tal-Ħadd li kompla ma dak li kienet qed tir-rapport tal-Gazzetta kulħadd sa mill-bidu. Intant konxju mid-dellijiet kbar li hemm fuq id-deputat Ellis u mill-biża li hemm fid-dar ċentrali li saħansittra jkomplu joħorġu iżjed affarijiet, Bernard Gregg ma kienx komdu jkompli wieġeb għal mistoqsijiet, iżda qal biss li l-każ huwa magħluq u ddefenda lil Ellis. Mejjun mill-ġurnalista Net li fil-filmati jidher jinfilsa ruħu bejn il-kap u l-ġurnalista One News, Bernard Gregg lebbet lejn il-karozza. Dejn Joe Ellis imħamġin ukoll. Lilkom ukoll. Dejn l-Onorevoli Ellis maħmuġin ukoll. Grazzi ħafna. Aċċettabbli għalik dak kollu li. Insellimlek ħafna. Aċċettabbli għalik. It's closed. Kif il-gvern laburista nnesa dawn l-akkwati jgħidu hekk. Tannet naħsbi kollhom ċans jagħmlu lek ħafna mistoqsijiet, naħseb tista' twieġeb il-mistoqsija tiegħi, Dr. Gregg, le? Case closed, jiġifieri aċċettabbli għalik. Qed tużhom bħala rifuġju l-ġurnalisti tiegħek, Dr. Gregg, biex taħrab mill-ġurnalisti. U favorija l-areas fejn Tużhom bħala rifuġju l-ġurnalisti tiegħek, Dr. Gregg.